Lahwa fl-Australja, kull-nar ta' erba' fil-disa' 20 ta' fil-axija fuq Malta għanda l-akbar persentaċ ta' għadżjendi b'intensità digitali u li għafna, Fej 11.4% jużaw b'mod intensiv fit teknoloġija digitali, pal intelligenza artificiali u cloud computing. Din irata u id-dopju tal-medja fl-Unjoni Ewropea ta' 5%. Dan johroċ minn publikazzjoni interattivi tal-Unjoni Ewropea imsejħa Digitalization in Europe 2024 li tati stampa ta' situazzjoni kontinentali dwar it-teknoloġija tal-informat l u l-komunikazzjoni l-ICT li qed tibda dinja fil-mod kif ngħixu u naħdmu. Il-qalba diġitali wkoll waħda mill-prioritajiet tal-Unjoni Ewropea b'miri li jridu jintlaħqu l 2030 Min din il-pubblikazzjoni jirriżulta li fil-waqt li aktar minn erba minn kull 10 negozji fl-Unjoni Ewropea jirrapurtaw użu baxx ħafna ta' teknoloġiji diġitali, kważi nofs dan il-porzjoni jirrapurtaw l-istess f'Malta. F'pajjiżi bħarumanija u l-Bulgarija hemm seba' minn kull 10 negozji f'din is-sitwazzjoni. Waqt li madwar l-Unjoni 8% tal-kumpaniji użaw l-intelligenza artificiali, f'Malta l-proporzjon u ta' aktar minn 13% jew darba nofs il-medja. Il-negozji Maltin u maw aktar li jużaw il-medja soċjali brata ta' 87% kontra inqas minn 48% fl-Italja jew 61% fil-Ġermanja. L-istess juri l-waqt li inqas minn 56% ta' ċittadini Ewropej mandom xil digitali bażiċi jew aktar, f'Malta l-proporzjon u ta' aktar minn 63%. Fil-pajis ġar l-Italja il-persentaċu ta' inqas min 46% mentri fil ġermanja dan il 52% u fi franza inqas min 60% fil-fatu ma bisħames pajizi fil-zona euro li jabżu li l-pajizna brata ta' personi peli digitali. F'dan il-rapport estensif tal-Unjoni Ewropea Malta tinsab fuq u dimnet f'bosta indikaturi speċifiċi. Per eżempju, fost iż-żazah Malta għandat l-ola rata fluzu ta' servizzi governativi online ta' kważi doppju tal-medja Ewropea. Malta mdaw koll l-akbar proporzjon ta' familji li fdaru memxie aċessorji smart, pal smart TVs jew smart speakers, fil-mija. Il-medja Ewropea f'dan ir-rigward i ta' 64%.